Wara xahar ħambaq li għandna nażlu Malta, Therese Comodini Kakija għażlet Brussell. Therese Comodini Kakija iddikjarat li mhux se tieħu s-siġġu fil-Parlament Malti biex tibqa' membru tal-Parlament Ewropew. Hija qalet dan wara li kienet eletta mit-8 distrett elettorali f'isem il-Partit Nazzjonalista wara li fl-elezzjoni tas-Sibt li għadda saħansitra ikkontestat fuq żewġ distretti. F'kummenti ma' The Malta Independent qalet li din id-deċiżjoni ħaditha b'dispjaċir wara li kkonsultat mal-familja. Żiedet li fi żmien li baqa' se tara li fi Brussell tgħin biex tinbena r-reputazzjoni ta' Malta. Hi qalet li se tgħin li l-partit jinbena mill-ġdid għalkemm imkejjen fid-Dar Ċentrali sostnew li din id-deċiżjoni hija l-konferma li Comodini Kakija mhux se tkun qed tieħu sehem fit-tellieqa tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Comodini Kakija kienet fdata wkoll bil-kitba tal-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista.